Id-dawner l-ħadd inqata tal-anqas 3 darbiet. Lena Malta qalet li dan seħ minħabba manutenzjoni li kienet qed issir fuq l-interconnector u l-gvern qed jibqa' jserraħ ras in-nies li m'hemmx problemi għaliex il-qtuħ kien għal siegħa biss. Fi żmien siegħa tajjeb kulħadd reġa' kellu l-kurrent lura għan-normal. Iżda l-poplu wasal waħdu għal konklużjonijiet li Malta tiddependi fuq l-interconnector e kif mal-moment li kien hemm trip f'Dellimara din waslet għall-interruzzjoni fil-provvista sħiħa tal-elettriku. Minkejja dan il-Ministru Mirjam Dalli baqgħet tinsisti ma' Net News li f'siegħa kulħadd kellu l-provvista tal-elettriku lura. Għallu rrepetajwa wkoll il-kollegi tagħkom hemm l-ispjega tal-Ena Malta li ċara. L-ispjega tal-Ena Malta hija illi waqt li sar maintenance fuq l-interconnector kien hemm trip f'Dellimara, allura aħna dipendenti fuq l-interconnector? Assolutament le, li kieku konna dipendenti fuq l-interconnector, in-nies ma kien sar ikollhom id-dawl f'ċertu lokalitajiet wara kwarta u ma nqata' 3 darbiet. U kulħadd kellu id-dawl wara siegħa. Barra l-Parlament, id-deputat Laburista Edward Zammit Lewis kien l-unika wieħed li qal li dan il-qtuħ tad-dawl mhux xi ħaġa tajba għall-pajjiż. Inqata' għal ftit ħin mhuwiex tajjeb. Nqata' 3 darbiet. Mhuwiex tajjeb huwa importanti li jiġi rivedut, imma ovvjament l-investiment qiegħed hemm, però l-isfidi qegħdin hemm ukoll wieħed irid jaffaċċhom. Mirjam Dalli min-naħa tagħha ma tatx assigurazzjoni lil poplu li d-dawl mhux ser jinqata'. Inti teskludi li dawn mhux ħajġru iżjed fis-sajf imma x'għadna laqas bejna s-sajf u diġà bdejna. M'għandux jaqsam mad-distribuzzjoni kif qed nispjegalek. Hemm problema fid-dawl li jinqata' d-dawl f'diversi lokalitajiet madwar Malta u għawdex 3 darbiet. Ma jinteressakomx mill-ispjega, milli jidher għaliex kif spjegajtlek m'għandix taqsam max-xogħol ta' distribuzzjoni li qed isir. Ma m'intix qed tiżgura li d-dawl mhux ħajnqata' aktar? U hija xi ħaġa totalment differenti. Xorta m'intix qed tiżgura li mhux ħajnqata' aktar id-dawl? Spjegajtlek diġà. Is-sajf li għadda pajjiżna esperjenza jimsħaħ ta' blackouts bil-poplu jitħalla fi sħana tremenda u ħafna familji kellhom jarmu dak kollu li kellhom fil-friġġ u fil-freezers. Anke l-President tal-Kummissjoni waqt żjara f'Għawdex kienet irrimarkat fuq dawn il-power cuts u l-ħtieġa li dak li seħ ma jerġax jiġri.